It-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna ilu jonqos għal dawn l-aħħar 6 xhur. Ekonomikament dan ifisser li Malta qiegħda uffiċjalment f'riċessjoni. Statistika uffiċjali tal-Gvern turi li fl-ewwel kwarta din is-sena bejn Jannar u Marzu pajjiżna reġa' rreġistra tnaqqis ta' 1% fit-tkabbir ekonomiku. Dan it-tnaqqis qed jirriżulta wara tnaqqis ieħor ta' 0.3% li kellna fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-keliem ewlieni laburista tal-Finanzi Carmenu Vella jgħid li dawn iċ-ċifri huma biss konferma ta' dak li ilhom iħossu il-Maltin u l-Awċin. Din l-istatistika qiegħda tagħti raġun dak li qed iħossu ħafna familji u ħafna intrapriżi Maltin. Jiġifieri li l-Gvern il-pajjiż mhux għaddej minn fażi ekonomika u lanqas finanzjarja tajba. Ir-rata li bija Gonzi PN qed ikabbar id-dejn nazzjonali mhu qed ħalli ebda lok biex il-finanzi f'pajjiżna ikunu jistgħu jintużaw biex jilqgħu għal dan it-tip ta' riċessjoni li tħallna fiha. U fil-waqt li l-fatti qed juru li tkabbir ekonomiku ferm anqas mit-2% li kien bassar Gonzi PN, id-dejn diġà qabeż il-mira tiegħu għal din is-sena. U n-nefqa tal-Gvern komplet tikber bla rażan bżieda ta' 10%. Il-konsumu l-infiq tal-familji niżel brata sostanzjali 5%. Carmenu Vella dikjara li żieda fin-nefqa tal-Gvern qed tkabbar il-problema tad-dejn mingħajr ma żżid it-tkabbir ekonomiku. Bil-Gvern qed ikompli jwebbes rasu u ma jisma' minn ħadd minkejja li kemm il-darba kien imwissi li m'għandu ebda pjan ta' kontinġenza fil-każ li l-miri tiegħu ifallu. Il-Gvern isu baqa' jwebbes rasu u ma jrid jagħti widen għal ħafna twissijiet li qed ituh istituzzjonijiet internazzjonali bħall IMF, il-European Commission, il-Credit Rating Agencies u saħansietra anki il-Bank Ċentrali ta' Malta. Jekk il-Gvern laqqas biss irid jirrikonoxxi din il-problema aħseb wara kemm se joħroġ bis-soluzzjonijiet għaliha.